Titwettaq xewqa ta' artist Malti wara mewtu. 3 artisti Maltin se jibqgħu ħajjin bl-arti reliġjuża li jagħmlu matul ħajjithom, hekk kif jinsabu esebiti bħalissa ġewwa l-Parlament. Doris Fenek, mart wieħed mill-artisti George Fenek, qaltilna dwar ix-xewqa li kellu żewġa. Hija xewqa ta' George li jixtaq li fit-2018 joħroġ il-kwadru tad-depożizzjoni, mbagħad jiena student l-familja Camilleri u l-Manġon biex huma nagħmlu forza ta' exhibition tajba bħal din. Familjari ta' 3 artisti, Carmelo Manġon, George Fenek u Anton Camilleri, ingħaqdu flimkien biex juru t-talent li kellhom dawn l-irġiel. Xogħol modern tas-seklu 20 li qajmu kontroversja f'dawk iż-żminijiet. Doris Fenek qaltilni iktar dwar dawn il-pitturi. Dawn huma 3 artisti li huma ħafna tajbin fiż-żminijiet, huma mal-studjaw il-barra, l-Italja, Franza u l-Ingilterra u New York. Dawk li attendu qed jiġu mitluba jiffirmaw fi ktieb apposta filwaqt li hemm 3 kotba dwar il-pitturi ta' 3 artisti. Wieħed għandu ċ-ċans li jżur din l-esebizzjoni kuljum sa 11 ta' April fl-entratura tal-Parlament.